Minn hawnhekk aħna sejrin għal mument ta' telebeħ u meta niġu lura se nitkellmu dwar dan il-film Malti blisem Lub Imweġġa. Se nisiru nafu l-istorja u fejn nistgħu naraw ħibqgħu hemmhekk. Mela, allura fil-programm tagħna ħan nirringrazzja l dawk kollha li qed jitru fuq il-paġna tal-Facebook tagħna u jafsu like. Tal-aħħar kienu Terence Ċantar, Simon Kawki, Ruth Borg, Dorina Aquilina u fil-fatt għandi aħbar żgħira għaliex fuq il-paġna tagħna osna biss 23 like biex intellaw is-7,000. B'għajnuna tagħkom nistgħu ċerta li sallu jien rexxielna intellaw is-7,000 u nkunu nħaqna rekord personali għalina hawnhekk f'TVPM. Infakkar ukoll illi min jafas like, share u ħalli l-kumment fuq il-paġna tagħna jista' jidħol fiċ-ċans li jirbaħ rigali sbieħ fosthom il-buffu immuskolat tal-kristall valur ta' 88 euro grazzi għal Art at Home ta' Ħattart. Min jixtieq jidħol fil-paġna tal-Facebook hemm ukoll xi ritratti li ħadna hekk quddiem l-istudju tagħna propju llum mal-bodyguard tiegħi se tinsejjaħlu hekk il-bodyguard tiegħi security u apparti hekk għandi ritratt li għadni kif ħadd. B'ħafna u ħafna nies u hemm ħafna nies jidhru f'dan ritratt, jiġifieri hekk nuru kemm verament ġew nies isegwuna insomma illum fil-premises tagħna u hekk fejn tellgħu il-programmi tagħna. Huwa ta' onur għalija li ltqajt ma' ħafna u ħafna nies illi jagħmlu l-programm tagħna suċċess għax wara kollox wara l-programm tagħna dejjem hemm eluf u eluf ta' telespettaturi li jsegwuna u jagħmlu l-programm tagħna suċċess. Miegħi issa Charles Meli, kif inti Charles? Tajjeb, grazzi. Kollox sew? Għandi pjaċirina wkoll. Grazzi tal-li naqgħet magħna biex nitkellmu dwar dan il-film illi kont qed taħdem fuq u inti u issa propju wasal iż-żmien li narawh fiċ-ċinemas lokali. Jismu Lub Imweġġa. Lub Imweġġa. Jiena rajt it-teaser għaliex fuq il-YouTube wieħed jista' jara t-teaser ta' dan il-film. U biex ngħidlek id-dritt ma stajtx insomma, ngħid li huwa ta' ġeneru wieħed, hemm ħafna temi differenti u ħafna ġeneri mħassib. Il-fatt li jissejjaħ teaser, tifhem, teaser mhux ħatikxef l-istorja, tifhem mhux bħalma tajt full trailer, trailer itik idea fuq xi xinu. Teaser qed jorik xena, mbagħad qed jorik xena oħra li speċi iktar qed inħawduh. Ma dak li jkun iffidjawh kemm fuq xi xinija tema. Lub Imweġġa huwa film thriller, drammatiku u romantiku wkoll, illi bla dubju fih xeni kommoventa ħafna, illi bla dubju se jitfgħu xi dema fajnejn l-udjenza li jkunu qegħdin jarawh. Huwa romantiku wkoll. Romantiku wkoll, imma fih partijiet fejn verament jimla dak li jkun bla emozzjoni, tifhem emozzjonanti ħafna l-film ukoll. Huwa film li mhix ħin jibda sakemm jispiċċa iżommok fuq ix-xwik sal-aħħar. Tajjeb ta' min jispjega wkoll wieħed irid joqgħod daqsxejn attent. Għaliex il-film jibda b'sentej qabel l-istorja, ġifieri qed inġibu x'ġara isu ngħidu aħna sentejn ilu, tifhem? Flashback. Flashback. Isu speċi x'ġara sentejn ilu. Importanti dik. Mbagħad imur fil-preżent, ġifieri jgħaddu dak is-sentej imur fil-preżent u hawnhekk fejn l-udjenza ħatajt, wow, x'ġara fil-li hekk u fil-li hekk. Biss mbagħad ħsibna li qabel intermission niffidjaw ġiex minuti x'ġara f'dik is-sena in between. U ovvjament fl-intermission sejt ġifieri immur nkompli nara ħalli nara kif se tkompli. Għaliex hemm dik l-element ta' sorpriża. Issa mbagħad il-film ikompli f'dik is-sena qabel u mbagħad jerġa' jiġi fil-preżent fejn ħajċara insomma kollu. L-affarijiet ġifieri fl-aħħar il-kobba li il-kobba mħabbla eżatt prova tintreħħa. Id-dum naqra ta' tip ta' film li ħallik ċertu mistoqsijiet? Jew Iva, le għandek ħafna mistoqsijiet xi tajt fl-intermission. Għax inti waqt li tkun qed taraħ sentej qabel speċi ma tajt xejn, rajt, hemm storja rajta. Kif se jmur sentej wara, ovvjament se jimrik bil-kurzita, kif jista' jkun minn hekk ġitek, però mbagħad qabel kif qed ngħid kif ġiġaret qabel l-intermission se tajt l-amri speċi starret nara aktar fuq, tifhem. Anke fl-aħħar. Nixtieq nibdew naraw ftit ritratti u tajjeb ngħidu Charles li inti kont involut sew dan il-film, ġifieri inti ktib l-iskript. Qed taħdmu jiġifieri qed tieħu ħsieb ix-xenegġatura hekk u inti attur ukoll f'dal-film. L-iktar biċċa xogħol kienet il-direzzjoni, id-direġġejtu jiena wkoll, allura
fejn kont qed naħdem fil-partijiet li qed naħdem jiena ħiret noqgħod nieqaf narhom, tifhem ġifieri kien Għawek qed naraw xi karattri u ġvera. Sewa dik hija Sara Camilleri ta' qabel kienet Gabriella Borġ, interpretat il-parti tal-mara tiegħi. Sara Camilleri dina hawnhekk qed naraw xena ta' Joe Tanti u jiena. Joe Tanti ta' min jgħid li f'dal film huwa interpreta parti verament differenti milli nafuh. Joe Tanti nafuh bħala kummedjant l-iktar, tifhem. U f'dan il-film ħadem parti ta' psikopatiku, ġifieri għaxxara l-parti, Il-parti prinċipali nistgħu ngħidu hekk. Parti prinċipali għadha fidejh u fidejja kienet speċi. U xi ħadd jiġifieri qed nitkellmu fuq xi ħadd xi taħbila tal-moħħ ukoll, jiġifieri li persuna ma jaħsibx bil-mod kif aħna mdorrin naħsbu u allura jieħu deċiżjonijiet ftit differenti. Eżatt. Il-parti tiegħu u kellu parti ta' sinjurun jgħix f'palazz, ġifieri fejn kollox mixi ħarir u tajjeb. Biss kultant il-konsegwenzi nġibuhom aħna. Lupu weġġa ma rridx dak li jkun tiġi miftijem milli xi film bil-mart u sejdej u ħafna tifhem u da. Kultant il-qalb toġġaħax trid inti. Jekk inti tagħmel xi ħaġa fid-dinja li ma tagħmel is-sew. Tista' tweġġa l-qalb jiġifieri mhux ġibta bidejk inti qed tifhem. Ovvjament il-moħħ kultant ma tifhmux hu jekk jaqbad jiġri waħdu. Hawnhekk għandna attur popolari wkoll, Heinrich. X'għad nistaqsih ukoll għaliex mit-teaser jiena ħadd almenu l-impressjoni li l-film huwa bbażat Malta imma għamiltu enfasi għal fatt li hemm ħafna elementi tal-karattru Malti li joħroġ fil-film u tal-mod kif ngħixu l-istil tal-ħajja tagħna. Iva. Il-film. Apposta jew kombinazzjoni. Il-film huwa għal-Maltin. Tifhem jiena l-film għamiltu għal-sinema ta' Malta, tifhem. Jiena naf il-poplu Malti u għawġi xi rikjedi, xi rid, xi ħobb, tifhem. Allora, il-film tista' tgħid li fih naqra minn kollox, fih naqra azzjoni għal min ħobb xi action, kif għandna fih l-emozzjoni għal min ħobb jikbir, xaw min ħobb jikbir ta' ġifieri. Jimli b'ħafna kurżitajiet. Mżawwaq sabiħ. U xi ħaġa li għat li inti ċażet li dan huwa film movimentat li nkollu qed jiġri xi ħaġa, ġifieri mhux dak it-tip ta' film li ħanaraw li ħina għaddejja fih. Eżatt. Iva, speċi ma tistax taqbad u tmur tixtri tillarga minuta, għax kull minuta hija importanti, tifhem, infatti meta ġejna biex nagħmlu l-cutting edges biex naqtaw u da. Uża qassibna mkien, għax hekk taqta' minuta minnu ma tifhimx ix-xena ta' wara. Tantu mimli bl-istorja u l-kontenut. Tifhem ġifieri għax kull xena hija importanti fil-film, hemm l-ebda xena miżjuda, ġabda, kif naraw f'ċertu films qed tifhem. U tajjeb nifhmu li film bħal dan jirrikjedi ħafna u ħafna xogħol, hawnhekk qed naraw wara l-kwinti naħseb qed tiċċajtaw dak mhux parti mill-film. Ovvjament tkun ilek taħdem ma' ċertu persuni jidħol dak l-element ta' ħbiberija, ovvjament tal-ħares ma tiċċajtax, eċċetera. Jew qed nagħmlu l-make ara. Kemm domtu taħdmu fuq ma' Charles il-film bħal dan? Domna l-sbaħ sena u 3 xhur. Ovvjament aħna bil-limiti ħintana, ġifieri, dana mhux mitnejn sal-ħadd u xek kulħadd wara x-xogħol u ssibtu l-ħadd l-iktar li konna nagħmlu enfasi fuq, ġifieri. Ħa nistaqsik mistoqsija Charles forsi ftit diffiċli ħa tgħid li mhux mistoqsija ħa tagħmilli. Speċi ta' wara minn Malta taf x'baġġetti ikollhom, taf x'tip ta' riżorsi jkun hemm u taf x'tip ta' ħinijiet jaħdmu fihom, eċċetera, u apparat, eċċetera. Kif film bħal dan bil-talent kollu li għandna aħna l-Maltin, imma anke bin-nuqqas ta' riżorsi wkoll, ġifieri tittammet li fejn il-films ta' barra hemm differenza kbira, kif se jipparaguna bħala kwalità ma ta' barra? Ħanejdlek bħala kwalità, illum ma tistax taħdem ħażin, ġifieri jew ma tagħmel xejn. Ovvjament, kif għadt inti bil-limiti tagħna, ġifieri ħankun onest, ma m'għandux xi budget ġifieri ta' barra minn hawn, biss tal-Malta il-budget li fih għalina nħossuh tifhem. Speċi sponsors huma ftit, l-ispejjeż huma kbar. Illum l-atturi tiġibrhom ir-rispett tagħhom ukoll, ġifieri. Mhux hekk. Ma insomma, jiena naħseb illi fl-aħħar mill-aħħar. Il-kwalità jidher li il-kwalità għolja. U tajjeb ngħidu wkoll li forsi għalina l-Maltin ukoll il-fatt li qed naraw film batturi li aħna bejgħet ieħor nafu diġà. Eżatt, u ħallat. U b'ambjent li inti taf, bi-storja li qrib ħafna lejn il-mod kif naħsbu aħna, dak jista' jagħti value added għall-film li naraw li fta barra mhux ħansibuhom. Mhux ħansibu dak l-element tagħna fihom. Eżatt.
Fimni, u ġilli tara ħafna films ta' joqogħdu jikkopjaw films oħrajn, tifhem xejn tarawhom f'ħafna films, provajt nagħmel xi ħaġa oriġinali biex jifhimha u jieħu biex irbija l-poplu Malti. Jiġifieri l-istorja hija xi ħaġa tiegħek illi inti ħlomt u li mbagħad wettaqt. Però l-ispirazzjoni ġiet minn x'imkien. Eżatt, fimni jiena il-ħajra tal-films ilha minn dukon żgħir, ġifieri manka kont teenager, ġifieri mhux l-ewwel darba li ħemmu nara film ta' 6 mbagħad ta' 8 mbagħad tal-10 tlieta differenti. F'ġurnata waħda. Żgur. Tant kont dilettant ġifieri. Kont dilettant ħafna. U titgħallem u ġifieri anke film il-fatt li tibda taraħ mill-bidu tal-aħħar bil-credits minn dejjem hekk kont jiena, ġifieri min kien il-producer, min kien id-director, x'ġara u x'ma ġarax, min ħadem sem. Kemm inti kuntent, Charles, bil-prodott finali? Le, huwa full, nħoss soddisfazzjon kbira anke l-fatt li għamilnilu mużika oriġinali, ġifieri mużika hija ikkomponata minn Sam Heyman, kompożitur Malti bravo ħafna. Proset, nsellimlu minn hawn ħabib tiegħi wkoll Sam. U jsegwina ta'? Jsegwi ħafna l-programm tagħna. Jiġifieri l-mużika tal-isfond u s-soundtrack ukoll hija oriġinali. Kollox oriġinali. Nirringrazzja ħafna l-crew kollu, speċjalment il-Mikael Zarb, l-atturi kollha li ħadu sem u tal-paċenzja li żammew ukoll. Kultant nagħmlu sejja twal ukoll. Mela, il-film se joħroġ fl-aħħar ta' Jannar. Alla jrid. Fiċ-ċinemas lokali u aħna nħeġġu vera li telespettaturi tagħna li japprezzaw dak kollu li hu tagħna, dak kollu li huwa sforz u talent Malti u jaraw dan il-film għaliex mhux biss ovvjament ikunu jirrikonoxxu japprezzaw ix-xogħol ta' persuni bħalek Charles li naf li tagħmlu ħafna xogħol mill-qalb, però fil-verità naħseb vera il-fatt li naraw films li jkunu tagħna li jkollhom il-karattru tagħna magħmulin mill-persuni li jgħixu l-istess stil ta' ħajja tagħna jagħtuna dimensjoni oħra. Nixtieq li l-poplu Malti jtuna dejjem support ħalli aħna nkunu dejjem kreattivi fuq kollox għalihom, mhux hekk. Nixtieq ngħidlek tippermetti li ħaġa żgħira wkoll parti mill-fondazzjoni, parti mill-qlieħ ta' dan il-film. Jien se jkun għal Richmond's Foundation, għamilna xi ħaġa jiena u s-sinema biex parti mill-qlieħ imur għalihom, hija ħaġa sabiħa. U minn kun irid aktar tarif jista' jidħol fuq il-paġna kemm jafas kemm jikeb lupi u weġġa' u jista' jagħmlilna like fuq Facebook. Tajjeb, u min jixtieq nistgħu naqbdu nagħtuh il-link aħna wkoll mill-Facebook tagħna. Grazzi ħafna Charles u nawguralek. U nawguralek ukoll għad-diska għandi feeling li se tirrepreżenta l-Malta. Veru għandek feeling, mela jalla tkun profet, kull feeling tiegħek. Ġew qatt żbieda u grazzi ħafna. Charles minn hawnhekk sejrin għall-mument ta' telebej isma' vera tisimgħu minni ta' grazzi mill-qalb. 9 likes oħra jonqosna 7,000 isa ħanilħuhom illum. Mument ta' telebej u nikkonkludu l-programm tagħna.